F'Għawdex għaddej xogħol li beda sabiex titkabbar il-ħażna tal-ilma tax-xita f'diversi widien, miżura li tagħmel parti mill-proġett Eko-Għawdex u li permezz tiegħu il-kapaċità tal-ħażna tal-ilma tax-xita fil-widien se tiżdied b'madwar 50,700 metru kubu ta' ilma. Il-ħamis filgħodu l-Ministru ta' Għawdex Anton Refalo żar ix-xogħol li bħalissa qiegħed isir fil-wied ta' Marsalforn. Din is-sena f'dan il-wied sar tqejjid ta' rising main ġdid ta' drenaġġ sabiex ikun jista' jitneħħa l-mejn antik, kif ukoll sar tindif ta' madwar 950 metru tul il-parti ta' isfel tal-wied. Issa se tingħata bidu għall-aħħar fażi ta' xogħlijiet li tinkludi bini u manutenzjoni ta' ħitan tal-ilquh ġol-wied, kif ukoll ristrutturar tat-triq ma' ġenb l-istess wied. B'hekk sostna l-Ministru Refalo jitnaqsu l-arar fil-wied li jwassal fil-bajja ta' Marsalforn u fl-istess ħin tiżdied il-kapaċità tal-ħażna tal-ilma tax-xita għall-bidja b'madwar 4,500 metru kubu. Il-Ministru qal li dan ix-xogħol huwa parti mill-viżjoni biex jittejjeb l-ambjent Għawdex biex ikun żgurat li Għawdex tkun gżira ekoloġika. Semma wkoll il-proġett tal-Alter Akwa li rriżulta f'żieda fil-ħażna tal-ilma tax-xita f'Għawdex li jinkludi inizjattivi fosthom il-bini u ristrutturar ta' ħitan tal-ilquh fil-wied tar-Ramla, kif ukoll bini u ristrutturar ta' ġibjuni f'numru ta' skejjel primarji pubbliċi f'Għawdex.